Rridu nisimgħu u niddiskutu metodi ġodda ta' kif nistgħu ninkludu iktar il-preżenza u s-sem tal-mara fil-politika. Hemm bżonn li jkun hemm diskussjoni usa fuq il-kwoti biex aktar nisa jkunu mħeġġa jidħlu fil-politika. Stqar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt diskors li għamel fil-laqgħa ġenerali tan-nisa Laburisti li saret fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun. Minkejja li l-kwoti jkunu biss mezz temporanju ta' kif aktar nisa jkunu eletti fil-Parlament, il-Prim Ministru sostna li din il-miżura se twassal biex ma' żmien lanqas ikun hemm bżonn aktar li tkun fis-seħħ l-istess bħalma ġara fil-Partit Laburista. Proposti li magħhom qablu n-nisa Laburisti bil-President ta' Nisa Laburisti Claudette Bella Baldacchino issostni kif dawn jgħinu biex jikber in-numru ta' nisa fil-Parlament biftehim bejn il-partiti politiċi sabiex jiġi stabilit in-numru li jiżdied fuq dawk eletti fil-Parlament. Dan biex ma jittieħdu postijiet ta' ħadd u dawk in-nisa li jkunu kontestaw u ma ġewx eletti jiġu eletti b'dan il-mod u skont in-numru stabilit. Il-Prim Ministru wera xewqa tiegħu li dawn il-proposti konkreti jkunu finalizzati sa tmiem din il-leġislatura biex imbagħad jiġu ppreżentati lill-elettorat fl-elezzjoni li jmiss. Joseph Muscat enfasizza li ekonomija b'saħħitha hija l-qafas l-aktar importanti fejn kulħadd fis-soċjetà inkluż in-nisa jiksbu indipendenza finanzjarja u b'dan il-mod li r-rwol tal-mara ikompli jikber. Indirizza wkoll il dawk preżenti d-deputat mexxej tal-Partit Laburista Chris Cardona li fakkar kif il-Partit Laburista kien min tal-ewwel biex jagħti dritt tal-vot lil mara ħalas lin-nisa daqs l-irġiel għall-istess xogħol il-ħatra tal-ewwel Ministru mara, l-ewwel Speaker mara u l-ewwel President tar-Repubblika mara.